Waqt li pajjiżna kien għaddej mill-ar kriżi politika fl-istorja riċenti tiegħu bi skandlu wara ieħor mill-Gvern Laburista, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista wetqet ħidma fuq diversi aspetti. Lura f'Diċembru l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija b'responsabilità kbira kien ippubblika r-rapport tal-inkjesta Igrant fl-intir tiegħu wara li l-Qorti Kostituzzjonali ikkonkludiet li l-Avukat Ġenerali kiser id-drittijiet fundamentali tiegħu. Il-bieraħ ir-rapport ma baqax fidejn il-Gvern biss. Il-Qorti Kostituzzjonali fid-deċiżjoni tagħha tal-bieraħ ikkonkludiet li l-Avukat Ġenerali kisirli id-drittijiet fundamentali meta għażel li ma jgħaddilix kopja tar-rapport fil-funzjoni tiegħi ta' kap tal-Oppożizzjoni. Ir-rapport sħiħ Igrant wera biċċar li hemm każijiet fejn l-awtoritajiet kellhom jieħdu passi iżda minflok naqsu minn dmirijietom u baqgħu ma ħadux il-passi skont il-liġi. Dan kien ifisser li Joseph Muscat, Owen Bonnici u l-Avukat Ġenerali kienu ilhom 18-il xahar sħaħ jafu li kien hemm passi x'jittieħdu u investigazzjonijiet xi jsiru u baqgħu m'għamlu xejn. Konsegwenza ta' dan, evidenza importanti se ġiet moħbija biex il-verità tibqa' mistura. Grazzi għal dan illum nafu għaliex Joseph Muscat ma jkaxkar saqajh u jaħbi rapport sieħ mill-poplu. Adrian Delija kien saħaq li hemm bżonn u urġenza imminenti biex jiġu pubblikati u jsiru magħrufa l-fatti kollha biex tinqeret il-klikka korrotta li ħatfet l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Jekk irridu neqirdu l-korruzzjoni istituzzjonalizzata, jekk irridu nkissru il-klikka korrotta li ħakmet lil pajjiżna, hemm bżonn li noħorġu l-fatti xejn ħlif il-fatti u l-fatti kollha fil-beraħ. U hekk qiegħed nagħmel illum b'responsabilità. Dan fil-waqt li tul il-ġurnata tas-Sibt il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ippubblika r-rapport tal-evalwazzjoni tal-beħ tal-isptarijiet Maltin li l-Gvern ipprova jżomm sigriet. Waqt konferenza tal-aħbarijiet u ta' dettalji dwar dan ir-rapport tal-evalwazzjoni li wassal biex Vitals jingħataw 3 sptarijiet tal-poplu. Dan ir-rapport ukoll ingħata lil kap tal-Oppożizzjoni b'deċiżjoni tal-Qorti. Adrian Delija sostna li ċar li nħadem pjan li l-għana ħari tiegħu kien li jisterqu l-assi tal-poplu ħalli xi wħud jagħmlu l-miljuni minn fuq dar il-poplu. Grazzi għal pubblikazzjoni tar-rapport sirna nafu li fuq l-Evaluation Panel kien hemm Manuel Castagna, wieħed mis-sieħba ta' Nexjabiti. Din iktar minn korruzzjoni. Kontatt mill-bidunet illi dan huwa pjan maħsub, premeditat, ippjanat, mhux biss biex isir xogħol u xi ħadd jitħallas kommissjoni fejn ma missux, imma saħansitra biex ifalli u minn dak il-falliment ikunu qed jiggwadanjaw il-miljuni in-nies li kienu magħżula minn qabel. Ir-rapport kien jinkludu wkoll l-obbligi li kellhom iwettqu Vitals fosthom u ma kellhom jinvestu 179 miljun euro fuq medda ta' snin biex iwettqu dawn l-obbligi. Minflok rajna li l-Gvern iżid sena wara l-oħra mill-finanzi pubbliċi innefqa fuq 3 sptarijiet. Sissa l-Gvern immexxi issa minn Robert Abela għadu ma weġġibx għal dan l-iskandlu. Lura f'Novembru l-Oppożizzjoni ħarġet mill-Parlament meta Muscat naqas milli jwieġeb jekk se jkeċċi lil dak li jissaw l-ex Chief of Staff Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi. Dan fil-waqt li wara li ħabbar ir-riżenja tiegħu Muscat minn Prim Ministru, l-Oppożizzjoni mmexxija minn Adrian Delija kienet insistiet li ġala darba kien se jibqa' fis-siġġu tal-poter u ma jċedix postu immedjatament, l-Oppożizzjoni ma kienx dieħla fil-Parlament. Fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll li Muscat ħalla lill-ex Ministru Konrad Mizzi jakkwista pożizzjoni ta' konsulenza fl-MTA paga ta' 80,000 euro fis-sena. Mossa li l-Oppożizzjoni rrifjutat bil-Prim Ministru Robert Abela jagħmel U-turn u Mizzi jitlef il-kuntratt.